Fl-aħħar 10 snin, il-popolazzjoni ta' Malta żdiedet bi kważi 13%. Dan kollu jirrifletti iż-żieda qed nesperjenzaw fl-ammont ta' barranin li qed jgħixu u jaħdmu f'pajjiżna. B'Malta issir l-iktar stat membru tal-Unjoni Ewropea popolazzjoni densa. Dan kollu riżultat tal-politika ekonomika li għażel li adotta il-gvern ta' Joseph Muscat. Żieda drammatika kienet reġistrata fil-popolazzjoni ta' San Pawl il-Baħar, fejn fil-bidu ta' din is-sena kien hemm madwar 30,000 persuna li jgħixu f'din il-lokalità. San Pawl il-Baħar li jinkludi wkoll il-Qawra u Buġibba rażieta ta' 56% fil-popolazzjoni, meta lura fl-2009 din il-lokalità kienet tot ftit aktar minn 18,500 resident. Kien hemm ukoll żieda konsiderevoli fil-popolazzjoni tarħula u bliet oħra, partikolarment fit-Tramuntana ta' Malta. Interessanti l-fatt li l-akbar żieda seħħet fl-Imsida, żieda ta' 58%, biex issa fl-Imsida hemm jgħixu aktar minn 13,700 persuna. F'Taslima, San Ġiljan u l-Gżira, l-iktar 3 lokalitajiet magħrufa għaż-żieda ta' ħaddiema barranin residenti fihom, il-popolazzjoni żdiedet b'aktar minn 40% f'kull lokalità. Dawn iċ-ċifri ifissru sfidi akbar għal pajjiżna u l-Gvern qed jonqos milli jindirizza dawn ir-realtajiet il-ġodda. L-istess ċifri li ħarġu fl-aħħar jiem juru li aktar minn 15,700 persuna qed jgħixu f'dar iffullata, bi kważi 6,000 minnhom jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Minn dawn il-persuni li qed jgħixu fid-djar iffullati, jiġifieri djar li fihom għandhom aktar nies milli jifilħu, f'termini ta' sodot u kmamar, 9,000 qed jgħixu f'garaxxijiet, boat houses jew appartamenti.